Marzu tal-1972, ftit xhur wara li rebaħ l-elezzjoni ġenerali ta' Ġunju ta' qabel, il-Partit Laburista dak iż-żmien immexxi mill-Perez Domingo Mintoff kien wasal f'punt kruċjali fin-negozjati importanti mal-Gvern Brittaniku li kien qatt għandu preżenza qawwija fostna minkejja l-kisba tal-indipendenza 8 snin qabel. Il-Gvern Laburista kien qed jinnegozja mill-ġdid it-Trattat tad-Difiża li ġie ffirmat bejn Malta u Renju Unit propju dakinhar li sirna indipendenti f'Settembru tal-1964. Il-ftehim kien jippermetti li minkejja li sirna stat sovran, ir-Renju Unit ikollu il-bażijiet esklusivi għalih f'pajjiżna f'diversi żoni li l-Maltin laqqas biss setgħu jersqu lehom. Dan kien l-istess kif sar fil-Gżira ta' Ċipru li ħadet l-indipendenza 4 snin qabilna, iżda sal-lum għadha okkupata mill-bażijiet Ingliżi. Fil-negozjar mill-ġdid tat-Trattat tad-Difiża, il-Perez Domingo Mintoff kien ikollu taħdidiet primarjament mas-Segretarju tal-Istat Ingliż, Lord Carrington. Hawn Mintoff irnexxielu jiffirma ftehim storiku mal-Gvern Brittaniku f'Marlborough House f'Londra nhar is-26 ta' Marzu tal-1972. Dan kien jiddetta li sal-31 ta' Marzu tal-1979 l-Ingliżi jitilqu kompletament darba l dejjem minn pajjiżna. Ġie maqbul ukoll li fis-7 snin ta' wara sakemm iżarmaw l-Ingliżi jintrabtu li jħarsu ferm iżjed minn dak li kienu qed iħallsu biex ikunu hawn. Dan hekk kif il-Gvern Brittaniku beda jħallas lill-Gvern Malti 14 miljun lira sterlina fis-sena, it-triplu ta' dak innegozjat mill-Gvern Nazzjonalista ta' George Borch Olivier fl-indipendenza. Dan minbarra li Malta ma kienet obbligata li tagħti xejn lura f'self li kien ingħata mill-Gvern Brittaniku skont il-ftehim ta' qabel. Meta aktar tard kien mistoqsi min jaħseb li kien l-aktar persuna diffiċli li nnegozja miegħu, Lord Carrington kien speċifika b'mod dirett lill-Prim Ministru Malti Dom Mintoff. 7 snin wara n-negozjar mill-ġdid tal-ftehim ta' difiża, l-Ingliżi telqu darba l dejjem minn hawn bl-aħħar forzi iħallu l-pajjiż fil-jum storiku tal-31 ta' Marzu tal-1979 kif għadna niċċelebraw kull sena. Waqt li pajjiżna inqata kompletament minn kull intħil militari barrani, il-metet kbar ta' artijiet okkupati mill-forzi Ingliżi fosthom għal iżjed minn 150 sena irritornaw lura fidej il-poplu Malti Wawċi.